hawnhekk illum sabiex l-istudenti tas-Sitt sena jiġu ppreżentati bil-Culture Card. Normalment din il-kard tingħata lill-istudenti tal-Form 1, imma minn din is-sena skolastika il-Ministeru ħaseb sabiex il-Culture Card tingħata fl-aħħar tas-Sitt Sena Primarja. L-iskop li matul il-vakanzi tas-sajf l-istudenti jkunu jistgħu jagħmlu żjarat bl-ħlas fil-mużewijiet u siti storiċi. Jisimni Marija, ma kont inħobb frott, la ħaxix, la ħalib u lanqas nagħz, tieni xi ċikkolata jew xi burger u ħalli għalija. Kulħadd kien jgħidli li hemm bżonn nibdel l-istil ta' ħajja, iżda jien ma rridx naf li ġaraw li bdejt nimrat ta' spiss. Blon kien ġurnajt li jeħtieġ nibda nikol aħjar. Xejn ma kont inħobb, imma tisma' minn hemm, tisma' minn hawn, dik l-influenza ruħi. Tal-iskola għamlu l-Healthy Living Policy. It-tabib u l-ġenituri taf kemm qaluli biex nibda ngħix aħjar. L-ewwel pass kien meta bdejt inħobb il-ħalib. Il-ħalib naf li hu tajjeb għas-snin, għall-għada u għas-saħħa. Il-ħalib jgħinna nikbru malajr u aħjar. Issimgħu din. Il-veru ma kellux suħan, isimgħu kif ver. Salvinu jħobb il-froġa, il-mutru l-istuffat, Salvinu tifel bravu, m'għandux ħafna ksuħat. Jisib li kell sustanzjuż mhux biżżejjed tafux. L-eżerċizzju huwa importanti ħafna wkoll, tajjeb għall-qalb, għall-muskoli, għalhekk isimgħu t-taqbila naqbes nola. Nisperaw li bil-kantana wassalnilkom il-messaġġ li xtaqna. Segurkom. Irridu jkollna tfal li jkunu kreattivi. Malta għandha bżonn ta' ġenerazzjoni futura li taħseb b'mod differenti, dak li ngħidu outside the box. U proġetti kif għadu tispjega Sahħitna bħal dawn jgħinu biex jikkultivaw il-kreattività fit-tfal tagħna. Naturalment, din l-iskola dażlet bħala il-venue fejn qed ninnunċjaw il-Culture Card Club din sena għaliex il-qattu venue ħadtu parti f'proġett kreattiv.
lajtku tajjeb.